Laqa tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li kellha tiddiskuti l-pjan ta' ħidma għal din is-sena spiċċat f'waħda mqanqla. Il-laqa li damet sa tard fil-għaxija spiċċat fil-faċċata tal-Malta Today tal-Ħadd. Matul il-laqa numru ta' deputati poġġew pressjoni fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech, u għaddewlu l-messaġġ li aktar milli se jagħmlu huma aħjar jara se jagħmelu. Żvela dawn id-dettalji l-Malta Today li qalet fit-titlu ewlieni tagħha li d-deputati sfidaw lil Grech fuq dik li sejħula tmexxija dgħajfa. One News ikkonferma din l-informazzjoni wkoll mas-sorsi tiegħu. Jidher li l-laqa reġgħet spiċċat maqsuma f'żewġ fazzjonijiet bejn dawk li kuntenti bil-kap Bernard Grech u dawk li bdew kontinwament jisfidawh biex jgħid qed jagħmel biex it-tmexxija tiegħu tinħass aktar. Jidher li fost l-aktar voċiferi fil-konfront ta' Bernard Grech kien hemm Darin Karabott u Joe Giglio. Din il-laqa saret ftit tal-jiem wara l Bernard Grech ħatar shadow cabinet ġdid fejn kellu jagħmel dak li qaltlu l-fazzjoni ta' Beppe Fenekadami. Dan kien jinkludi li daħħal lura fi shadow cabinet li deputati ta' Gonzi PN bħal Chris Said u Carmelo Mifsud Bonnici. Iżda la darba għamel kif qalulu huma minflok laqgħuh bil-grazzi komplew jisfidawh fil-laqa tal-grupp parlamentari. Ir-riżulta li wara din il-laqa, in-nies ta' madwar Bernard Grech fid-Dar Ċentrali kienu mħassba mhux ħażin u xi wħud qalu li huma disgustati b'dan l-aġir fil-konfront tal-kap. Oħrajn esprimew dwejja għal kif il-laqa li kellha tkun iffokata fuq il-ħidma tal-partit reġgħet kienet iddominata mill-konflitt intern.